Il-Partit Nazjonalista immexxi minn Bernard Grek reġa' konferma li wiegħed bla pjan. Mal-Independent Bernard Grek wijed li jekk fil-Gvern jixtri l-artijiet f'ħondo ir rummin iżda għal darba darbtej il-Partit Nazjonalista ma jafx kemm tiswa l-art. Wara li staqsejna lil kap u għalinna li ma jafx kemm tiswa l-art, f'konferenzi tal-aħbarijiet dwar l-ambjent is-sibt fil il-Partit Nazzjonalista reġa' ma kienx jaf kemm tiswa l-art. Konferma li l-Partit Nazjonalista jaqba t-wijet izda pjan ta' kif sejwetta dak li jkun wijet. Kemmet e il Partit Nazjonalista <aún> u semmi t għalikom, kemm muxira, <my> xinu <yelled> t-petsira għalikom? Mela, eh, ovvjament dinija l-mistoqsija li l il-wan u bil il-Partit Nazjonalista muxek et art privata il ta prezz kien gvern nazjonalista li fl-2006 bidda li liġi bilan li l-art tal-ħondoq tiġi sviluppata għal-għanijiet kommerċjali u turistiċi dan wara li kien fl-2002 l-imbijat l-art. Il-kap nazjonalista Bernard Grek u kol ma jafx kem tiswa l-art li wiet li se jixtri fil-ħondo u meta mistoqsib moċċar kif jistaj wiet l-affarijiet minnaj ma jkun jaf id-detalji, Bernard Grek insista li dan mux importanti. Jek wiet ta' nimmaġna li mux flajru jien, naħseb nimmaġna ta' mel kosting zawel un bat wiet, li dinja li meta ta' wiet tkun ta' fkem tiswa. wiet da' kun nafux edin lek. ta' najdu kollin. li ma tafx kem tiswa kif tafx ettaj. Nassigurak li nkunu nafu.